Goalkeeper ta' 16 sena. Lab mat-tim nazzjonali ta' taħt il-15 u 17 sena. Ex-Neptunes jilab ma' Sliema u diġa kellu esperjenza barra minn Malta. Dannu dak li karatterizza l-karriera ta' Miguel Vassallo sa' issa. Minkejja l-età tiegħu, Vassallo diġa mill-ewwel passi fil-kampjonati tal-kbar. Is-sena l-oħra u kien il-goalkeeper regolari ta' taxbix fl-ewwel diviżjoni u wara xi logħbiet ma' Sliema fl-NMT Cup u kien il-goalkeeper regolari ta' Slimizi fil-kampjonat tax-xitwa fejn saħan sitra hemm it-tim biex jasal sal-finali. Miguel Vassallo x'tgħallem minn din l-esperjenza. Enitni nħares li l-perspettiva li l-ħażen tal-logħba m'għadix biss għax inti tal-età tiegħek tħares lejn naħa u taqbes eżempju, titħares lejn il-ballun tkun iktar konċentrat. Enitni nikber ukoll fil-karattru għax mod tilab mażżar meta inti huma tal-età tiegħek u mod tilab ma' kbar li huma ta' kalibru fenomenali. F'dan il-kampjonat tas-sajf, iż-żagħżugħ ta' 16-il sena u r-riserva tal-goalkeeper Joseph Parnis. Għalkemm il-ħin tiegħu limitat mal-kbar, lil Vassallo kemm se tgħinu din l-esperjenza li tikseb bħalissa? Jgħinni ħafna għax it is healthy to have someone who's better than you. Titrenja miegħu, tipprova tippersisti biex tkun aħjar minnu. Ħassejta bħala esperjenza qawwija li ġabuli goal ta' kalibru għax enitni nikber bħala skill wise, enitni nikber ukoll ma naqtax qalbi għax huwa akbar minni, għandi nieħu l-affarijiet iktar bis-serjetà. Il-coach ta' Miguel Vassallo mat-tim ewlieni ta' Sliema u Sergio Afric, il-veteran Kroat, jitkellem ma' Mena Plus dwar kif jaħsibha fuq il-goalkeeper żagħżugħ. Molto bravo, serio, lavora con impegno, ben sperare per il futuro. Per adesso lo stiamo usando nelle sue categorie senza forzarlo fisicamente perché è ancora molto giovane. Comunque gli stiamo dando molta chance anche nel Winter League, nei tornei NMT Cup, così che lui ha sfruttato al migliore dei modi. Vediamo, l'anno prossimo qualcosa di più, sempre qualcosa di più, lo stiamo sviluppando, è un bravissimo portiere, un grande talento per il waterpolo maltese. Bħala goalkeepers, jowmu ħafna nqas mill-plejers iżda jkollhom taħriġ għalihom li jiffoka aktar fuq is-saqajn. Huma jaħdmu aktar fil-ġim biex ikollhom l-aġilità neċessarja fil-lasta. Ħafna jgħidu li biex tim jirbaħ irid ikollu goalkeeper tajjeb. Miguel Vassallo jħoss dan il-pis fuqu. Pala goaler inħossi dan it-toqol fuq ovvjax kif għat qabel. Żball ta' goaler jidher iktar minn plejer, imma mbagħad is-sodisfazzjoni li tħoss jekk terbaħ jew tilqa' huwa fenomenali. Il-coach nazzjonali Malti Carlizzo għandu stima lejn l-impenn ta' Miguel Vassallo. Fil-verità, goalkeeper kemm jista' jitjieb? Jista' jitjieb, bit-training jista' jitjieb, speċjalment aħna inti tara jekk tara l-logħbiet ta' barra tara li s-saqaj huma kollha, ġifieri jekk inti tejjeb is-saqaj u tejjeb ukoll il-preżenza tiegħek fil-lasti titjieb żgur. Ġifieri naħseb tittaħdem fil-ġim, tittaħdem kif għadna bil-medicine balls, tittaħdem ukoll bl-elastics, tittaħdem ħafna bis-saqaj, ġifieri hemm eżerċizzji speċifiki tal-goalkeeper, ġifieri hemm l-wol biex titjieb. Huwa player determinat li jimprovja anki bħala persuna qed jikber ukoll, ġifieri fejn kelli t-timur li ma jkunx daqshekk twil issa qed jitwal ukoll. Lui è molto reattivo, esplosivo, capisce molto il gioco, ha delle buone gambe, buona posizione, diciamo in tutto quello che deve avere il portiere. Sta positivo, solo che adesso deve crescere in tutte queste cose. Miguel jiena rajtu jikber ukoll, ġifieri issa sena wara sena qed jagħmel dak il-progress u naf qed jagħmlu wkoll bil-ħila ta' Sergio, bil-ħila ta' Dato li huma jittrenjaw sew jagħtu każ ukoll u bil-ħila ta' training li jagħmel xi huwa plejer li ma jaqtax qalbu u jittrenja wkoll. Minħabba li parti mill-irwol ta' goalkeeper fil-logħba u li jgħajjed mal-plejers, nistaqsu lil Vassallo jekk jiskomda li jgħajjed ma' plejers li huma ħafna kbar minnu. Ma nsibx skomda l-irwol ta' goalkeeper huwa li jgħajjed iżomm il-kalma, mimexxi t-tim. Allura dik hija parti minn xogħli, ma naħsibx li għandhom joħduha personali jew xi ħaġa x'jiena eżar minnhom u hekk għax parti mill-logħba.
Kif tkun ġurnata tipika ta' Miguel Vassallo? Fix-xitwan huma l-iskola, mmur l-iskola, jew meta kellna biex nikkwalifikaw għal barra minn Malta, konna nitrenjaw qabel l-iskola fil-5 ta' filgħodu, konna nitrenjaw sas-6:30 u wara mmur l-iskola fis-7. Nagħmel mis-7 sas-9:30 skola, tiġi ommi tiġborni mill-iskola malaj, immur id-dar nistudja privatijiet, u mbagħad ngħid il-break tiegħi huwa l-water polo u daqshekk. Meta jiġi l-ħin tal-water polo m'hemm xejn iktar. Hija ħin il-water polo u ħin l-istudju xi ħaġa oħra. Forsi kontrarju għal plejers tal-età tiegħu, Miguel Vassallo diġà kellu esperjenza ta' water polo barra minn Malta. Bejn Ottubru u Novembru tal-2016, kif ukoll is-sena l-oħra, Vassallo kellu esperjenza tal-Klabb Taljan Assoċjazzjoni Nuotatori Brescia, klabb li taħla opportunità li jduq id-differenza li hemm speċjalment fid-disċiplina. Ma' Mena Plus, Miguel jgħid jaħseb dwar id-differenza bejn Malta u l-Italja. L-esperjenza barra minn Malta hija waħda li ma tistax tiddiskrivi, hija esperjenza sabiħa ħafna, tilab ma' plejers ta' kalibru għoli ħafna, ikunu diġà jisom il-kbar tagħna. Il-ħaġa wkoll hija l-goaler hija tajba ħafna li jkollok tmur tilab barra minn Malta għax Għaw Malta tilab 6 lobiet, 7 lobiet, imma barra minn Malta għandek 20 logħba, ġifieri għandek iktar esperjenza mħabba li għandek iktar lobiet. Ukoll għenitni nara x'livell qegħdin barra minn Malta u fejn irrid nasal biex forsi xi darba nsifer u nilab barra minn Malta. L-intenzjoni tiegħu wkoll is-sena li jerġa' jmur mal-Brescia jilab qed nipprovaw naraw daqsxejn il-kalendarju u l-possibilità meta jkun jista' jmur ma jistax imur, jiġifieri aħna tinsix li aħna kellna l-eżiġenzi tal-Kampjonat Malta u l-eżiġenzi tal-Nazzjonal ukoll, jiġifieri he wants, he's willing u jiena ninkoraġġih għax huwa tifel tajjeb ħafna, ġifieri tifel sew, jiġifieri tifel li anke fit-tim jgħin. Ovvjament għandu grinta ħafna fil-logħba u ġifieri naħseb goalkeeper li jiena joġobni għax jitkellem ħafna fil-logħba jgħin ħafna fid-defense, ġifieri he's my first under 17 goaler, ġifieri huwa punt ferm fin-nazzjonal tiegħi. Naf li fil-futur ħajkun plejer ukoll goalkeeper interessanti wkoll u goalkeeper li jista' jħabbat faċilment il-bibien tan-nazzjonal. Din l-esperjenza żgur irid li żagħżugħ ta' Sliema biex ikollu idea aktar ċara jekk hu jrid karriera barra l-pajjiż. Iżda qabel għandu xi ħaġa oħra li jrid jagħmel. Jiena l-ewwel irrid nigradwa qabel ma nsifer barra minn Malta, irrid insir tabib, nipprova nsiru tobba, u mbagħad meta nigradwa jiena lest li insir professional fil-water polo. Mhijiex faċli ħafna l-bot mill-familja, mill-bot mill-ħbieb, imma il-ferħ li tħoss f'qalbek meta tagħmel dak li trid hija xi ħaġa sabiħa wisq.